Il-Pulizija għaddejja bit-tfittxija l-allegat aggressur ieħor brabta mal-argument tas-sib filgħaxija fl-imsida li brabta mal-każ instemet sparatura. Kollox jindika li l-argument qam fuq xiri ta' droga. One News jista' jiżvela b'mod esklusiv li l-investigaturi qed jimxu fuq it-teżi li l-allegat vittma Libjan ta' 31 sena mar biex jixtri droga minn blokka ta' appartamenti fi triq Dionizju Faramucelli. Il-Libjan instab Birkirkara biex riħi ħfief rasu u l-balla l-instabet hija riżultat ta' sparatura flajru f'dak meqjus bħala tir ta' twissija. One News insab f'pożizzjoni li żvela wkoll il-balla hija ta' 9 mm. Wieħed mill-allegat aggressuri jinsab f'idejn il-pulizija u nifhmu li qed jgħin fl-investigazzjonijiet biex il-pulizija tasal għal persuna l-oħra. Ir-raġel f'idejn il-pulizija huwa Kuban u jgħod 39 sena. Kien One News li s-sib filgħaxija rapporta l-ewwel dan il-każ u kien fuq il-post minnu fih. Ftit tal-minuti wara One News żvela li instab xi demm u balla tant li l-pulizija konfermat dan fi stqarrija. Il-pulizija ġiet imsejħa l-imsida ftit wara s-7:30 tas-sib filgħaxija u l-pulizija wettqu tfittxi tal xi nies feruti u anke aggressuri wara li nstab id-demm mal-bib ta' appartament fil-5 solar u anke mal-bokka tal-komun tal-blokka ta' appartamenti. Hawnhekk ukoll instabet il-balla. Madankollu fl-ewwel tfittxijiet fl-appartament minn fejn instema' l-ajjat marbut mal-argument ma nstab ħadd għajr sustanza suspettata droga u armi bil-ponta. Il-Maġistrat Dr. Elaine Merċi qed tmexxi inkjesta brabta mal-każ.